Il-Partit Nazzjonalista wettaq żewġ żbalji kardinali relatati mar-rapport tat-telfa elettorali. Dan sarru l-Prim Ministru Joseph Muscat waqt intervista fuq One Radio il-ħadd filgħodu. Muscat spjega li wieħed minn dawn l-iżbalji huwa li għażel li jżomm ir-rapport sħiħ mistur. Jidher li ċar il-Partit Nazzjonalista għadu partit tal-passat, meta timxi b'dik l-idea mal-elettorat għax jekk inti konsultajt ma' xi ħadd. L-inqas ħaġa tista' tagħmel huwa li tippubblika l-findings kollha tiegħek. Aktar gravi minn hekk flok refa' r-responsabilità tat-telfa, il-Partit Nazzjonalista għażel li iwaħħal fil-poplu jikkonvinċih li l-problemi fid-diversi oqsma tas-soċjetà kienu biss perċezzjoni żbaljata. Jien ma sibtx perċezzjoni ta' xogħol prekarju, sibt realtà ta' xogħol prekarju anka fih dan il-gvern. Tkellem dwar il-problemi li sab ma' wiċċu mill-ewwel ġurnata tiegħu fit-tmexxija tal-pajjiż. Problemi ta' housing, problemi fuq is-saħħa, problemi fuq l-arms. Tiġi tgħidli li l-arms problema tal-perċezzjoni, fl-arms diżastru sibna. Dan kollu sostna l-Prim Ministru jirrifletti d-difett bażiku nuqqas ta' kuraġġ tal-Partit Nazzjonalista. Ma kienx hemm il-kuraġġ illi wieħed jirrikonoxxi il-problemi, imma li l-problemi tan-nies jisu li kienu f'moħħ in-nies. Al kontrarju tal-Partit Nazzjonalista finqas minn 100 jum, gvern ġdid diġà wera biċ-ċar li lest jisma' lill-poplu Malti wawċi u joffri strateġiji koerenti sabiex jinelbu d-diffikultajiet.